Tancretta Bonet ikun akkużat b'korruzzjoni brabta mal-iskandlu tax-xiri taż-żejt. Waqt il-kumpilazzjoni l-prosekuzzjoni talbet żewġ rogatorji biex ikollha aċċess għal kumpaniji u kontijiet bankarji f'Ġibilta u l-Iżvizzera. Waqt il-kumpilazzjoni xehed Antoine Gallia li huwa l-kap eżekuttiv tal-finanzi tal-Enemalta. Huwa qal li fi żmien li Tancretta Bonet kien chairman tal-Enemalta saru 10 kuntratti li jinvolvu l-kumpanija Total u 1007 kuntratti li kienu jinvolvu it-Trafigura. Qal ukoll li wara l-kumpaniji Trafigura u Total kienu ġew blacklisted. Aktar kmieni din il-ġimgħa sar magħruf li l-Gvern kellu jiftiem mal-kumpanija Shell biex jagħmel out of court settlement wara li din bdiet proċedura kontra l-Enemalta għal mod li bih kienet isir ix-xiri taż-żejt. Sa dan it-tant bdiet ukoll il-kumpilazzjoni fil-konfront ta' żewġ tirġiel Somali, Abdirahman Ahmed Abukar u Liban Hussein Mahmoud, akkużati li stupraw tfajla Taljana nhar il-25 ta' Marzu. Charles De Flavia ta' 63 sena resident il-Furjana u li għandu joqogħdu ż-żewġ Somali u x-xut ewlieni ta' dan il-każ. De Flavia kien ordnat li jinżamm taħt arrest tal-48 siegħa wara li biddel il-verżjoni tal-fatti u qed jiġi investigat mill-pulizija fuq ġurament fals. Abukar stqar li t-tnejn li huma kellhom x'jaqsmu ma' tfajla iżda llum biddel il-verżjoni u mużax il-plural. Il-prosekuzzjoni mmexxija minn Yvonne Scicluna talbet biex dan ikun iddikjarat bħala xut ostili minħabba stqarrija ta' ftit kredibilità. Kien hawnhekk li l-maġistrat ordna l-arrest ta' De Flavia għal 48 siegħa sabiex jiġi investigat. Għalkemm De Flavia oġġezzjona minħabba raġunijiet ta' saħħa, l-maġistrat qal li dan jinżamm l-isptar għax ma jaċċettax lil xi ħadd jagħti l xi ħadd ieħor. Ftit ħin wara De Flavia reġa' xehed fil-qorti u talab skuża. Huwa mbagħad ikkonferma li kienu żewġ persuni li stupraw it-tfajla u mhux wieħed. Kien hawnhekk li l-maġistrat ordna sabiex De Flavia jiġi liberat.